L-uffiċċju tal-Speaker ċoħad b'mod kategoriku rapport mill-Gazzetta The Malt Independent fejn fih ġie kkwotat il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jgħid li l-Speaker tal-Kamra Dr. Angelo Farrugia rrifjuta t-talba tal-Oppożizzjoni għal dibattitu dwar l-inkjesta tal-Vitals minħabba xi arranġament mal-Prim Ministru. Fi stqarrija, l-uffiċċju tal-Speaker ċoħad ukoll li fl-ebda punt ma kien hemm xi bdil ta' komunikazzjoni mal-Prim Ministru rigward din it-talba. Minn barrek l-istess uffiċċju mill-ġdid ikkwota Standing Order 13 li tinkludi r-rekwiżiti biex tali talba għal dibattitu tiġi milquha. Fil-fatt, ir-ruling li tal-Speaker Angelo Farrugia tnejn li għadda dwar din l-istess materja juri kif Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista ma fehmu xejn minn rulings preċedenti dwar kull intħil parlamentari li jista' jwassal għal ksur ta' drittijiet tal-bniedem. Dan hekk kif brabta mal-istess dibattitu mitlub minn Grech għaddejjin investigazzjonijiet differenti waqt li hemm proċeduri kriminali. Kieku l-Speaker ippermetta d-dibattitu tnejn u anke l-erba' kien faċilment jippreġudika l-imsemmin investigazzjonijiet u proċeduri kriminali kif ġie indikat fl-istess ruling li jinnota deċiżjonijiet simili fil-passat. Il-paralegali li għandha s-sedja huwa li jekk tali diskussjoni fuq materja li hija sotto investigazzjoni u subġudice tkun fil-fatt qed tagħti lok hija stess sabiex tinħoloq kriżi kostituzzjonali u istituzzjonali għaliex qed tfixkel u jew tippreġudika l-andament ħieles tal-istess istituzzjonijiet. Nirrepeti, stant l-investigazzjoni għadha f'mument kritiku tant li mill-istess ruling tas-sedja tal-bieraħ seħħew żvilupp importanti u li kieku tħalla jsir dibattitu tal-bieraħ dan seta' faċilment jikkawża preġudizzju kemm fil-investigazzjoni, fil-proċess ġudizzjarji inkwirenti u wkoll fid-drittijiet preżenti u futuri tas suspettati li sussegwentement jistgħu jiġu akkużati. Iżda fis-seduta parlamentari ta' tnejn Bernard Grech sabbat saqajh u lebbet il-barra meta l-pożizzjoni tal-ol istituzzjoni nazzjonali ma daqqietx għal widnejh. Għaldaqstant, Sur President, jiena u l-Oppożizzjoni ser noħorġu minn dan il-Parlament illum maħniex ser inkomplu nassistu fis-seduta tal-lum għaliex ifisser illi inti immanka dan il-gvern irid mhux biss jalaħal il-qrati imma jrid jalaħal issa dan il-Parlament tal-poplu. Grazzi. Id-dispjaċini dak li qed ma naqbel miegħu xejn. Minn barrek fis-seduta tal-erba' Bernard Grech mill-ġdid talab għal dibattitu ieħor din id-darba dwar il-pożizzjoni tad-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Talba li mill-ġdid ma ntlaqetx u Bernard Grech din id-darba saħansitra jordna diżubbidjenza parlamentari hekk kif ir-ruling ma daqlux għal widnejh. Qed niddikjara illi l-Oppożizzjoni millum ser tkun qiegħda twettaq diżubbidjenza parlamentari